Mit-tnejn li ġej 80 uffiċjal ta' Transport Malta se jkunu stazzjonati fi 33 żona madwar Malta u Għawdex biex jassistu fl-maniġġjar ta' traffiku. Ftit ġimgħat biss il-bogħod mill-bidu tas-sena skolastika għal eluf ta' studenti, Transport Malta ħabbret li se tqassam ir-riżorsi tagħha fiċ-ċentru naħat isfel ta' Malta. Mill-istatistika li għandna u mill-istudju għamilna jidher li dawk huma l-aktar żoni fejn ikun hemm moviment u konġestjonijiet ta' traffiku, ġifieri inkluż in-naħa ta' ħal-Qormi, Marsa Ħamrun bypass għal Domoro kif ukoll in-naħa ta' Raħar Ġdid ħal-Tarxin fejn hemmhekk jidher li s-sodu ikun hemm aktar moviment minn postijiet oħra. Ovvjament l-uffiċjali tagħna ħajkunu madwar Malta kollha, però aktar qed nifokaw fuq dik iż-żona biex kemm jista' jkun intaffu il-problema li jkun hemm f'dawk iż-żoni. Il-maġġoranza tal-ħidma se tkun fl-aktar ħinijiet kritiċi bejn is-6:30 u 9:30 ta' filgħodu u 3:30 u 6:30 ta' filgħaxija. Il-Kap Eżekuttiv tat Transport Malta Kirt Farrugia spjega li din il-ħidma se tibda ġimgħa qabel il-ftuħ tal-iskejjel mill-15 ta' Settembru. Spjega li se jerġa' jkun hemm is-servizz ta' tow truck on demand b'xejn biex inaqqas kull ostaklu fit-triq. Fl-istess ħin ukoll imma ħankun qed naraw li x-xogħlijiet infrastrutturali li għaddejjin fit-toroq ikunu ma jsirux madwar l-iskejjel tagħna sabiex il-flow lejn l-iskejjel u tfal li jkunu sejrin lejn l-iskola ma jsibux ostakli u ma sejrin lejn l-iskejjel, allura il-perimeter ta' 500 meters ta' 500 metru mhux se jkunu jistgħu jsiru xogħlijiet infrastrutturali fil-ħinijiet ewlenin allura mis-6:30 sa 9:30 ta' filgħodu u iktar tard wara nofsinhar meta t-tfal ikunu ħirġin lura mill-iskola. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet qal li żieda ta' karozzi fit-toroq f'dawn iż-żminijiet hi inevitabbli. Ħabbar għalhekk li se jsir park and ride ġdid li se jibda jitħaddem minn Taqali u jmur ir-Rabat, il-Mosta, in-Naxxar, l-Isptar Mater Dei u l-Università ta' Malta. Dan se jitlaq mill-parkeġġ taħdejn iż-żona dedikata għal konċerti li se jkun jista' jilqa' mal-120 karozza. Il-vantaġġi li l-Isptar u l-Università qegħdin letteralment ma' xulxin, allura nistgħu naqdu rotu differenti. Però dan il-park and ride se jorqod ukoll lokalitajiet illi jsiru biżi ħafna anke partikolarment fix-xitwa tinsebbi ir-Rabat illi huwa post turistiku madwar is-sena kollha, speċjalment fix-xitwa. Fisser din l-inizjattiva bħala importanti għax qal li qed tilħaq direttament liż-żgħażagħ biex jidraw il-mentalità ta' trasport alternattiv.